Meqjusa ir-rigal lil Granmastru Perejos ta' lill-Palazz tal-Granmastru. Set uniku ta' razzi bil-Winli fis-sala tal-Kunsill sfidaw riperkussjonijiet tal-minġi ta' żmien. L-arazzi li kien ikkommissjona Granmastru Perejos bdew jinħadmu fl-1708 u tlestew sentejn wara. Spiża doppja l-Granmastru għaliex kellu jħallas lihom darbtejn wara l-insterqu mill-furbani fi triqthom lejn Malta. Min jistudja ta' pizzeriji huwa l-unika set li għadu komplut. U huwa l-unika set mela li flok 8 hija ta' 10. Settijiet oħra li jidru kompluti, pereżempju r-Russja, imma huma minn żewġ settijiet jew 3 amalgamati. Id-disinni tagħhom jitrattaw l-annimali u l-pjanti slavaċ li fis-seklu 17 kienu għadhom qed ikunu skoperti mill-Ewropej. Aktar minn 300 sena wara minn meta iddendlu għall-ewwel darba, l-arazzi nqalgħu mis-sala biex jintbagħtu l-Belġju għal intervent ta' restawr. Intervent bħal dan jippreżenta sfida loġistika għal Gwardjana ta' Wirtna, kif spjega Pier Bonello minn Heritage Malta. Qed nitkellmu pereżempju pis kull waħda minn daw tiżen madwar 40 kilo. Il-kaxxa biex iġġorra tiżen madwar 150 kilo. Għandek kaxxa tal-fuq minn 5 metri. Bis-sala mneżżam mill-10 arazzi, Heritage Malta sabet ix-xoqqa f'Moxta biex tagħmel xogħol ta' restawr fuq l-istess sala, kif spjega l-kap eżekuttiv ta' Heritage Malta, Noel Zammit. Opportunità biex nirrestawraw il-kumplament tas-sala tal-arazzi, is-soqfa u ħanibdlu anzi il-pitched roof, ġifieri ħanaqilgħu is-saqaf, ħanirranġaw, ħanilli nerġgħu nagħmluh mill-ġdid sabiex meta jerġgħu jiġu lura l-arazzi ikunu ġo post iktar sikur minn dak li għandna llum. Is-Sur Zammit kompla jispjega li bekk dan l-akbar proġett li qed daħlet għalih Heritage Malta se jidħol fażi oħra.